Dan il-programm qiegħed jiġi mtella grazzi għal Art at Home għas-siġġijiet, Rona the Makeup Artist għal-makeup u għar-regali tal-mistednin Shari's Estates, Mama Seafoodie u Ceska Boutique Hotel. Maltikulturali hija produzzjoni mtella mill-istudenti tal-ewwel sena fil-Baċċellarat tal-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-Emcast. Il-futbol f'Malta mhux dejjem kien kif illum. Il-Premier League sal-League tal-Under 19s u l-Under 17s, is-sitwazzjoni kienet kompletament differenti. Malta għaddiet minn żmien turbulenti fejn il-Knisja u l-Partit Laburista kellhom diversi diskwidi bejniethom. Dan wassal għall-interdett fl-1961. Din is-sitwazzjoni ċelet ħafna familji, speċjalment tfal fil-viċinanzi ta' Ħattarxin u Raħal Ġdid, jinbegħdu mal-Knisja. Father Hillary kien il-pont sabiex jaqgħad diversi tfal ġewwa l-oratorju f'Ħattarxin fejn dawn ikunu jistgħu jilagħbu l-futbol, jintegraw u jiltaqgħu ma' tfal oħra tal-istess età. Wara ammont kbir ta' tfal li kienu qed jingħaqdu ġewwa l-oratorju, Father Hillary ħass il-bżonn li jkabbar din l-inizjattiva fuq skala nazzjonali. Kuraġġ u determinazzjoni, fl-1982 Father Hillary waqqaf il-Malta Youth Football Association fejn ħafna żgħażagħ setgħu jilagħbu u jkabbru l-imħabba tagħhom għall-futbol. Il-wara nofsinhar it-tajjeb u nilqgħukom għal programm ieħor ta' Maltikulturali Personalitajiet. Illum magħna għandna lil Father Hillary Taliaferro, persuna illi ħalla impatt kbir fuq il-qasam soċjo-reliġjuż kif ukoll fuq l-sports u li tant għamel għaż-żgħażagħ u ħadem għaż-żgħażagħ li fl-opinjoni tagħna bil-fors kellna niddedikaw programm għalih. Kif inti, Father? Jiena tajjeb, grazzi. Xieħ, però tajjeb, grazzi. Grazzi tal-li lqajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-li jettuli biex niġi. Father, inti bdejt bl-oratorju fejn kont tiġbor komunità ta' żgħażagħ. Għaliex l-oratorju kien importanti għalik? Kien importanti l-ewwel għax kienet l-ewwel avventura għalija bħala saċerdot ġdid. Kont għadni kemm ġej minn Ruma spiċċajt l-istudji tiegħi u ġejt Malta biex nibda il-ħajja pastorali. Mort f'post fejn kien hemm ħafna żgħażagħ, ħafna tfal, diġà kien miftuħ il-post u ħassejtni mal-ewwel kif wasalt hemm fl-ambjent tiegħi. Għaliex kont ma pratikament żgħażagħ tal-età tiegħi jien kelli appena 26 sena, kien hemm l-ikbar wieħed li kien hemm hemmhekk kien kellu diġà ikbar minni 27 sena, ġifieri kien il-President. U mbagħad żgħażagħ oħrajn imma ħadd ma kien inqas minn 16 sena, allura ħassejtni fl-ambjent tiegħi. Para dan dik kienet avventura ġdida illi rrid nara kemm il-futbol li kienet il-passjoni tiegħi u kien ġo fija, kien verament is-sejħa li Alla milli biex nużah bħala saċerdot. Għax ma kienitx xi ħaġa ta' kuljum jew komuni li saċerdot jidħol f'dik it-triq. Kienet xi ħaġa totalment ġdida. U allura jien kelli ħafna mistoqsijiet rrid nagħmilhom lili nnifsi stess. Dejjem kellek ġibda lej il-futbol. Kif wasalt kif minn saċerdot tmur għal ġurnalista l-isport u mbagħad president ta' dak it-tiba sports. X'kienet dik il-passjoni li waslet għal dan? Kull bniedem jitwieled passjonijiet differenti, ġifieri diffiċli li tispjega, però kull bniedem għandu l-passjonijiet tiegħu. Alla tagħna ħafna talenti ġo fihom u hija il-responsabilta tagħna li niskopru x'inhu huma t-talenti li Alla tagħna ġo fina.
darba niskopruhom irridu naħdmu biex dawn niżviluppawhom. U jiena ħassejt li kelli dil-passjoni għall-futbol, għall-sports kollu kemmu, u ħassejt li bħala saċerdot kelli kontribut nagħti lil daw iż-żgħażagħ li jużaw l-sports biex jikbru. Għax bil-mod il-mod jien ħassejt li kien kabbar lili u fil-fatt jiena kbirt permezz tal-sports, ħadd formazzjoni permezz tal-sports, regoli tal-sports, attent biex nipprova nikkwalifika li l-nifsi bħala coach biex nista' nagħllem il-ħaddieħor. U allura dak li jiena irċevejt xtaqt li nagħti l-ħaddieħor. Mill-oratorju inti bnejt skola ċentru sport edukattiv fil-Marsa, fejn tista' tgħid li dan kien l-ewwel post fejn żgħażagħ setgħu jilagħbu l-futbol fuq livell professjonali. X'waslek biex tiftaħ dan iċ-ċentru ta' sports? Jiena qabel ftaħt iċ-ċentru kont coached kemm tal-Highbarians tal-Hibs u kemm tal-Rainbows. Kelli tfal li kienu qed jikbru miegħi ġol oratorju. Daw it-tfal kibru u sabu posthom fl-ewwel timijiet kemm tal-Rainbows u kemm tal-Hibs. Kienu il-Hibs kelli il-minors under 18 teams ta' żewġ timijiet fidejja, kienu jilagħbu f'sezzjonijiet differenti, imma kont nieħu ħsiebhom jien, nittrenjhom ġol oratorju. Imbagħad daw kibru ovvjament saru players tajbin, qabżu 18 sena u daw ħadu posthom fit-timijiet tal-kbar. Il-Hibs kienu talbuni biex nieħu ħsieb it-tim tal-kbar u għamilt 10 snin nikkoċa lit-tim tal-Hibs. Meta spiċċajt minn mal-Hibs, ħassejtni li jiena m'għandix inħalli l-futbol għax il-passjoni tal-futbol kienet ġo fija. U jiena rrid nagħmel xi ħaġa dejjem kont newden li xtaqt nagħmel skola tal-isports ġo fija. U niftakar kont mort għand il-Ministru Barbara, kienet Ministru tal-Edukazzjoni. U kienu għadhom kemm telqu l-Ingliżi minn Malta u ħallew il-Marsa tal-Ingliżi li jien kont nejra lihom il għaliex kien l-uniku post fejn kien hemm il-ħaxix. Aħna konna nilagħbu fuq Artibsa, kemm l-oratorju kif ukoll fil-ground tal-Gżira. U allura il-Marsa dejjem għalina kienet ħolma li xi darba nistgħu noħduha nilagħbu fuqha. U jien niftakar kont mort għand il-Ministru qed nixtieq niftaħ skola ta' sport ġol Marsa fejn ħallew l-Ingliżi. Dik qalt li di xi ħaġa kbira għax jien qed nġibu tfal mill-iskejjel, l-aħjar tfal li hemm f'kull sport, nġibuhom hemmhekk kuljum u nippratikawhom fl-isports differenti. Ma rnexxilniex dikinhar illum nirringrazzja l-Bambi li din il-ħolma saret realtà għax l-iskola tal-isports twaqfet fl-aħħar wara 20 sena li ftaħt il-ċentru sport edukattiv. Imma dikinhar kienet ħolma bdejna bil-futbol, basketball, athletics, u mbagħad daħħalna wkoll il-gymnastics, u iżjed ta' daħal it-tennis ukoll. Kena madwar 400 tifel u tifla dak dikinhar. Dan kien fil-1972, ma konx twiliet. Żgur li le. Impressjonanti ħafna. Issa li m'għandekx daqshekk involut fl-assoċjazzjoni, x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq kif din l-organizzazzjoni qed tiżviluppa? Ovvjament iż-żminijiet inbidlu, nieħu pjaċiri li l-mudell ta' ċentru sport edukattiv ittieħed minn ħafna rħula. Kull raħal f'Malta illum għandu nursery tiegħu. Jiena stess mill-Marsa għaddejt din l-iskola tal-futbol għaddejta fiċ-ċentru tekniku ta' Qali fejn mort naħdem hemmhekk. Għamilt 20 sena oħra hemmhekk naħdem hemmhekk 10 snin direttur tekniku ta' ċentru tal-Qali u l-iskola tal-futbol tajta isem ġdid inħobb il-futbol u daħħalt hemmhekk ukoll. Imbagħad twaqfu f'Malta kollha tista' tgħid illum hawn 46 nursery f'Malta kollha, kull raħal u belt ta' Malta għandha nursery tagħha. U din hija xi ħaġa kbira u sabiħa fejn dawn in-nurses qed jagħmlu ħafna xogħol. Ovvjament iż-żminijiet inbidlu, illum hemm metodi ġodda kif jistgħu jiġu żviluppati.
Illum ma baqax dik l-idea li taħdem xej, volontira, jiena kellim dawar miegħi, volontira biss, ħadd ma kien jitħallas. Illum di ma tistax tagħmilha, d-dinja nbidlet u rridu nimxu ma' żminijiet. Ekku. Il-ħajja taż-żgħażagħ kienet xi ħaġa għall-qalb u għada għall-qalb Father Hilary, u ta' 60 sena xinra l-ġen u l-problem li qed jaqla post bħal Paċeville iddeċida li jiftaħ ċentru ta' meditazzjoni. Dwar qalba ta' Paċeville fost il-ġen xorb u gruppi ta' żgħażagħ, Father Hilary fetaħ spazju li fiżikament kif l-aktar post li kien hemm bżonnu, imma spiritwalment kienet tara snin il qudiem. Post jilqa' kulħadd u x'inhu twemmin tiegħu u ma x'inhuma l-bżonnijiet u l-mezzi tagħhom. Il-Millennium Chapel. Il-kappella nfetħet fis-sena 2000 kif jindika l-isem u kuljum toffri xi ħaġa lil min għandu bżonn. Bħal postijiet oħra fil-ħajja ta' Father Hilary, il-kappella mniet bħala post ta' komunità oasi għan-nies li jfittxu tranquillità. Fija jiltaqgħu bosta komunitajiet bi skop ta' riabilitazzjoni u sapport għal dawk li għaddejjin minn kriżi mentali jew soċjali. F'intervista ma' RTK 103, Father Hilary jitkellem fuq il-faqar estrem li qed jara f'Malta. Jiena ma niftakarx li kien hawn faqar daqshekk daqs tfuliti. Faqar li saħansitra mis-livelli ta' żmien it-tieni gwerra dinjija. Father Hilary qed jagħmel aktar biex jgħin il dawn l-individwi u bekk fis-sena 2023 fetaħ il-Love Kitchen. Li toffri ikla kull nhar ta' ħamis il-persuni li huma fil-bżonn jew ħossuhom waħedhom. Kull xahar jiġu familji rreġistrati, jiġru xirja li tikkonsisti f'prodotti neċessarji li jingħataw mingħand ta' ħwienet, kumpaniji u mill-pubbliku. Il-Millennium Chapel taħt it-tmexxija ta' Father Hilary u bl-għajnuna apprezzabbli tal-volontira li jaħdmu miegħu għenet li tant u tant nies tul il-kwarta seklu li topera u jalla tibqa' tagħmel hekk għal aktar deċenji. Il-Millennium Chapel kien proġett kbir u għadu s'issa joffri ħafna wens għal nies differenti fis-soċjetà. Kif ġitek din l-idea li toħloq dan l-ispazju, Father? Naħseb illi aħna jew jien wasalt ġo Paċeville daqsxejn tard. Għaliex ftaħnija fis-sena 2000 kif għalhekk Millennium. Pero l-idea ġiet fin-98, 1998. Pero il-boom ta' Paċeville kien fis-snin 80. Paċeville beda veru u kellem il-boom tiegħu għaż-żgħażagħ fis-żmien 80. Dak iż-żmien kien il-żmien li kellha jinfetaħ il-kappella, però never late than never late, u kif jgħidu l-Ingliżi. U onestament kif sar illum il-ġurnata. Ekku, imma dak iż-żmien kien hemm bżonn ħassejt illi Paċeville kien qed jieħu fama kera ta' droga, ta' alkohol, ta' ġlied, ta' kien hemm ħafna inċidenti li ta' fama ħażina. U meta mort ngħix jien hemmhekk 25 sena ilu, indunajt li ma kienx biss kwistjoni ta' dawn l-affarijiet li kont naqra jiena u nisma' bihom, kien hemm affarijiet isbaħ u sbieħ. Kien hemm ħafna nies ġenwinament rridu jgħixu hemmhekk fil-paċi, nies li rridu jiltaqgħu hemmhekk jieħdu drink flimkien u jagħmlu ħbiberija ta' xulxin u jsiru jafu li xulxin. Kien hemm ħafna affarijiet pożittivi u ħassejt li kien jonqos xi ħaġa, kien hemm ħafna storbju veru, però ħassejt li kien hemm jonqos xi ħaġa tal-kwiet. U meta tkellimt ma' żgħażagħ oħrajn qalu li aħna ninqatgħu mill-istorbju biex niġu għall-kwiet ħanitkellmu. Mela żgħażagħ iridu wkoll post fil-kwiet. U ħarġet din l-idea mbagħad meta tkellimt ma' sħabi Richard England, volontier oħrajn illi qablu miegħi biex nagħmlu din il-kappella, qablu li kien hemm posta u kien hemm bżonna u għall-grazzja tal-Alla naħseb illi għamlet ħafna ġid. U kif evolvew is-servizzi tal-Millennium Chapel minn dak iż-żmien għallum il-ġurnata? Żviluppaw għax bdejna għadna nagħmlu l-affarijiet li konna nagħmlu fil-bidu, ġifieri li ngħinu l-foqra, però fejn dak iż-żmien aħna bdejna ngħinu appena 10 familji,
Illum hemm 200 familja li aħna qegħdin ngħinu kull xahar bil-providenza tal-ikel. Għal grazzja tal-Alla ħafna ġenerożità Malta, għandna ħafna għajnuna u allura nistgħu nagħtu. Nofru servizz ta' counseling illum hawn problema ħafna żgħażagħ qegħdin ipejpu din imbirka ħaxixa u dawn il-synthetic imbarazz ieħor jew imbarazz ngħidlu illi sfortunatament qed iħallu ħafna effetti ħżiena fuq il-moħħ taż-żgħażagħ li jħawdilhom moħħhom u hawn ħafna mental cases illi il-biċċa xogħol issir allarmanti. Aħna għandna counselors professjonali li jgħinu lil dawn iż-żgħażagħ jekk ikun hemm bżonn b'xejn, kulħadd b'xejn, imma ngħinuhom biex joħorġu minn din is-sitwazzjoni. Għaliex qed issir allarmanti. Kif qed ngħidu nbidlu l-affarijiet, illum hemm ħafna gruppi għaddejjin ta' Narcotics Anonymous, ta' AA, l-addictions kollha li hawn ta' gambling, ta' pornografija, ta' xorb żejjed, ta' droga. Daw hemm support groups għaddejjin fil-Millennium Chapel kuljum hemm xi grupp illi jiltaqa' biex jagħti da' servizz u din l-għajnuna li dawn il-min-irid. U minn dan l-impatt kollu li ħallejta u Malta, tħossok sodisfatt li bnej dawn il-komunitajiet kollha li ħallew anke impatt fuq ħafna individwi? Ħanejdlek jiena waħdi ma kont nagħmel xejn. Jiena nixtieq nirringrazzja hawnhekk noħol opportunità biex nirringrazzja ħafna nies li kienu madwari. Jiena forsi kont l-istigatur tal-bidu, l-bedu, pero jiena xxerjajt ħafna, jiena dejjem aċċettajt u emmint li waħdi jien ma nista' nagħmel xejn. U kull ħaġa li għamil dejjem għamilta fi grupp ma' timijiet oħra, ma' individwi oħrajn. Jiena nipprova nsib persuni ta' kapaċità, ta' onestà, ta' professjonalità, illi lesti jagħti dal-kontribut tagħhom lis-soċjetà, inħajjarhom, nistidinhom jekk iridux jaqsmu miegħi dan il-proġett u ngħid jiena kont bniedem fortunat u xurtjat il-bambin tagħni madwari tim ta' nies verament tajbin illi bis-saħħa tagħhom irnexxielna nibnu din il-kappella. U apparti mix-xogħol kollu fil-komunità inti għamilt ħafna xogħol ġewwa l-ħabs ta' Kordin ukoll. Meta tħares lura, kien hemm tagħlim importanti jew mument partikolari li bqajt iġġortu l-ħajtek kollha? Kien hemm ħafna momenti ta' esperjenza ġo l-ħabs meta kont immur għax jiena kont fil-prison board, allura kont immur pratikament 3 darbit fil-ġimgħa kont immuru. Għamilt ħafna żmien fil-prison board, ma nafx kemm sena issa nsejt, però għaddejt minn ħafna esperjenzi ta' żgħażagħ li għadhom jiġu sal-lum jgħiduli isma' dak iż-żmien kien kont nieħu pjaċir nitkellem miegħek jew hekk. Ġifieri kultant jiġu anki fil-kappella l-lum kbar, żgħażagħ li nies illum kibru li jgħiduli it-tfulija tiegħek jien nieħu pjaċir li kelli l-esperjenza li tqajt miegħek u ltqajna. Daw huma s-sodisfazzjonijiet żgħar illi ikollna fil-ħajja. Inti għed ħafna nies tul ħajtek u ħallejt impatt kbir, soċjali speċjalment. Kien hemm ħafna nies li naħseb għandhom ringrazzjament għalik, għandna rawx kellhom xi jgħidulek. Father Hillary huwa bniedem vera umli, Father Hillary huwa bniedem li jgħin billi jisma' u jtik il-parir tiegħu. Father Hillary meta ċempillu jew tibatlu message jew dejjem ħassib il-bib miftuħ, ġifieri f'kull okkażjoni żgur li kien ta' għajnuna għalija. Ħafna Father Hillary. Number 1 illi inti tħoss is-support ta' bniedem intelligenti ta' dik il-kwalità. Qatt ma ġudika la lili u laqqas il-ħadd. Jien naraħ bħala bniedem ta' qalbu tajba, nħobb ngħid bħala qaddis mixi fl-art. Xorti kbira li l-bambin laqani miegħu għaliex ma stajx żgur f'ħajti niltaqgħat ma' persuna aħjar minn hekk bil-kullat li tista' tħares lih. Dejjem kien ikun magħna, dejjem ikun close tagħna, ikollok xi problemi jekk mhux tal-futbol
fil-ħajja privata tiegħek dejjem issibu hemm biex jgħinek. Hemm ħafna żgħażagħ għadu jgħinhom sal-lum. Father Hillary irnexxielu jurina kif se tkun il-ġenna. Il-karizma li ġor miegħu u il-paċi li tħoss meta titkellem miegħu huma xi ħaġa ta' barra minn hawn. Jekk jgħid ħaġa se jagħmilha. Wieħed min-nies li għenuni ħafna fil-karriera tal-futbol u anka fil-ħajja privata tiegħi. Kien mentor għalija u li kieku ma kienx għalih, probabbli, mhux probabbli, ċertament li llum mhux jagħtaw biex nirrakkonta ftit mill-esperjenza tiegħi. Malta għandha xiex tirringrazzja lil Father Hillary li għamel li rnexxielu jagħmel affarijiet illi ħadd qatt ma kien joħlom bihom u anki minn forsa ħaseb fihom kien jaqta' qalbu mal-ewwel. Mentri Father Hillary ma jaqtax qalbu. Qatt ma nistax insib il-kliem biex nirringrazzjah tal-li għamel miegħi. Father Hillary, kif tħossok tisma' dawn il-kummenti sbieħ? L-isbaħ waħda li għaddisni miexi fl-art, li żgur li għaddis qegħdin fis-sema. U nħossni wisq ftaħir wisq għalija, jiena kif ġajet ma stajt nagħmel xejn waħdi, anki huma stess għenuni lini biex jiena għamilt li għamilt, għaxi minar lajnuna tagħhom il-koll. Iltqajt ma' ħafna nies, ma' ħafna tfal li tawni eżempju u tawni mod kif jiena żbaljajt ħafna drabi fil-ħajja tiegħi u kun hemm momenti li jiena jiddispjaċini ta' dawn l-iżbalji li għamilt, però inħoss li minajrhom jien minix li jien. Allura jiena dak kollu li jiena tfuqi għax jiena tajt ħafna, jiena dejjem ngħid li iktar irċevejt milli tajt. Father, għandna xtaqna nsiru nafu d-differenza li inti għamilt fuq il-ħajja ta' dawn in-nies. Allura magħna għandna sorpriża żgħira. Nilqgħu magħna fl-istudio lil Edwin Junior Pisani ġewwa l-istudio. Lil min? Lil Edwin Junior Pisani. Junior. Sorpresa. Thank you, Edwin. Kif inti Edwin? Tajjeb ħafna ta' ringrazzja l-Alla. Kif qed tħossok Fadel li tara lil Edwin hawnhekk? Jien neħu pjaċir narhom daw dejjem, daw huma mirakli tal-ħajja li jiena. Allura neħu pjaċir li nara in-nies li narhom imkissrin u mbagħad narhom irxuxtaw. Dawn huma kif ġajet is-sodisfazzjon li tagħtik il-ħajja tagħna hekk. Però nerġa' ngħid jien mingħajr l-għajnuna tagħhom jien ma stajx nagħmel dak li għamilt. U bil-għajnuna tal-Alla dejjem għax Alla b'dimexxini. Edwin inta għaddejt ħafna fajtek. Kif sir tafu lil Father Hillary? Illum qed jagħti servizz qawwi ta' li l-nada, ġifieri, għax l-iskejja li nġibu hemmhekk biex iqattu nofs armana. Aħna dejjem ndaħlu esperjenzi ta' nies bħal daw ħalli jitalmu minnhom. Jisperaw. U Edwin huwa wieħed mill-prinċipali tagħna li jiġi kull darba li konna skola teenagers li jiġu hemmhekk studenti u jkellimhom fuq il-ħajja personali tiegħu. Ġifieri ġa qed jagħti ħafna għal minn dak li rċieva qed jagħti u dak huwa l-iskop. Kompli, U kif sirtu tafu lil xulxin? Jien bażikament sirtna fil-Father Hillary fil-bidu tar-recovery tiegħi. Meta ġejt viċinat biex nibda nirsaq lejn Millennium Chapel fej irrid ngħid il-Millennium Chapel għalija kienet il-bidu tal-fejqan tiegħi mill-problemi li kelli. Bdejt nattendi xi laqgħat hemmhekk u ġajt irsaqt lejn l-ispiritwalità. Iltqajt ma' Father Hillary. Mill-ewwel affiċċinajt ruħi kif bdejt nitkellem miegħu. U għall-grazzja tal-Alla ma waqafx nattendi l-Millennium Chapel on a regular basis u llum il-ġurnata tengodi għatfejjat. Kif tħossok li l-komunità li hemm ġewwa il-Millennium Chapel tista' tgħin individwi għaddejjem minn sitwazzjonijiet diffiċli? Tgħin żgur għax il-komunità fil-Millennium Chapel
kulħadd bidejh miftuħa, kulħadd lest li jgħin. Ġifieri l-istaff kollu li hemm nridu niftakru li kulħadd on voluntary basis, kulħadd volontarjat. U l-imħabba li hemm għan-nies hija inkredibbli. Dejjem lesti li jgħinu f'kull qasam, ġifieri kemmi f'terapija ta' psychologist, kemmi jekk fil-faqar, fl-ikel u anka għajnuna finanzjarja. It's a help for everyone, definitely. U għadek involut fil-Millennium Chapel? Iva, kif kienet jgħid Father Hillary, niprofa nattendi laqat ma' tfal tal-iskejjel, meta nkun nista' anke ħabba xogħol, sinċerament. Immur on Thursdays or on Fridays, niltaqa' ma' studenti minn diversi skejjel ta' diversi tajiet u nixxerja l-esperjenza tiegħi. U nipprova nitkellem ma' żgħażagħ biex fej qed ibatu forsi jinfetħu naqra magħna jew anke ma' Father Hillary ħankun nistgħu ngħinuhom. Sewa, f'daw l-aħħar 30 minuta aħna tajna ħarsa lejn il-ħajja mimlija ta' Father Hillary, persuna li kompli jsib modijiet kif jista' jgħin u jinvolvi ruħu fil-komunità, għalina inti parti integrali ħafna fis-soċjetà Maltija. Grazzi Father Hillary u lilek ukoll Edwin tal-li ġejtu hawnhekk illum u grazzi ħafna tal-li kontu magħna għal programm ieħor ta' Malti Kulturali Personalitajiet. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Dan il-programm qiegħed jiġi mtella grazzi għal Art at Home għas-siġġijiet, Rona the Makeup Artist għal-makeup u għar-regali tal-mistednin Shari's Estates, Mama Seafoodie u Ceska Boutique Hotel.